Dan huwa l-filmat li ħareġ mill-medja Torka it-tlieta fil-għaxija u li juri l-aħħar momenti ta' Pelinkaja waqt li kienet qed tiċċelebra eluq snina flimkien ma' sħaba. Ħafna stqarru li qasfel hu jarawh dan il-filmat hekk kif il-vittma deret ferħana settir taqsam il-kejk ta' eluq snina. It-tfajla Torka nqatlet sija wara meta fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' kienet mixja lura lejn ir-residenza tagħha wara dan il-festin żgħir ma' sħaba. Pelinkaja ttajret u nqatlet fil-gżira minn Jeremy Camilleri li bħalissa ddej proċeduri fil-qorti. Id-dettalji ta' kif mietet din it-tfajla xokjaw lil kulħadd dan hekk kif wara li baqa' dieħel fi-stabbiliment tal-ikel u tajjar lill-vittma. Camilleri niżel mill-karozza u qabad iwadbil għall-ġebel li waqgħu mill-istess binja. Il-kumpilazzjoni ta' Jeremy Camilleri mhix li bil-qtil ta' din it-tfajla se tibda nhar it-tnejn 30 ta' Jannar quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon jidher li xi membri tal-familja ta' Pelin se jkunu preżenti waqt il-ġbir tal-provi, kif kienu preżenti oħt u tziju tal-vittma nhar il-ħamis li għadda, meta Camilleri tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat ġew mifsud. Kien previst li l-ġenituri tal-vittma jaslu Malta mit-Turkija meta tressaq Camilleri. Iżda minħabba trauma li għaddew minna ma kienx possibbli għalihom li jagħmlu dan il-vjaġġ. Jeremy Camilleri jinsab mixli b'14 l-akkuża bl-aktar waħda gravi tkun l-omiċidju ta' Pelinkaja. Il-Malti Franċiż ta' 33 sena minn ħallija jinsab akkużat ukoll li kkaġuna feriti gravi fil-konfront tal-vittma. Ikkaġuna ferita ħafifa fuq ċertu John Muscat u persuni oħra. Għamel ħsara f'pompa tal-petrol, saq karozza b'mod perikolus f'post pubbliku meta kien taħt l-effett ta' droga u kien xurban. U qed jiġi mixli wkoll li attakka uffiċjali pubbliċi bi vjolenza, mobdix l-ordnijiet leġittimi tal-pulizija, kellu fil-possess tiegħu id-droga u li kisser ordni ta' probation.